Partijiet fuq irda se jkunu riġenerati minn ambjent Malta wara l-inqerdu minn nirien. Fl-aħħar jiem għal raġuni mhux magħrufa, parti mill-wiet qrib il-Kamra tan-Nar ta' San Giuseppe ħadet in-nar li baqa' jinxteret f'partijiet oħra tal-wiet għal sigħat sħaħ. Dwar il-ħsara li saret One News tkellem mal-kunsilliera ta' Ħażebbuġ Steve Zammitlupi u Patrick Bonici huma spjegaw l-effetti ta' dawn in-nirien fuq il-biodiversità fl-akwati. Bħala art inħaraq kważi medda ta' 25 tomna, kellek 10 tomniet minnhom il-pajsaġġ naturali tal-wiet u anke xi LE ta' madwar. Sfortunatament intilfu inħarqu xi siġar tal-ħarbu u anke tal-lews fl-LE tad-dawra. Fil-wiet il-maġġor parti tal-ħsarat ta' ħruq kien fil-qasab u għolliq. Fortunatament ħadd ma weġġa f'dan l-inċident li seta' kellu konsegwenzi ferm aktar serji hekk kif qrib l-akwati li fihom feġġew in-nirien hemm il-kmamar tan-nar, partikolarment dik ta' San Giuseppe li kienet għaddejja b'ħidma bla waqfien għall-festa ta' din il-ġimgħa. Il-Kunsillier sostna kif dan huwa żmien opportun biex din il-parti tal-wiet issa tiġi riġenerata. Dwar dan One News tkellem ma' Claudette Gambin minn Ambjent Malta. Hija sostniet kif ix-xogħol li jibda wara li tintemm l-inkjesta li qed issir biex tiddetermina l-kawża tan-nirien jinkludi l-ewwel proċessi ta' tindif tal-wiet u xogħol strutturali tal-ħitan tas-sejjeħ fost l-oħrajn. Kif imbagħad naslu fi stat fejn aħna nkunu neħħejna dak il-materjal kollu ta' dawn l-ispeċi aljeni invażivi nkunu nistgħu nidħlu mbagħad bil-taħwil fejn mbagħad nistgħu nħawlu daw is-siġar u arbuxelli li huma ovvjament ta' Malta li huma iktar adattati għaż-żona.